Dan huwa gvern ta' numri u mill-banda l-oħra aħna oppożizzjoni tan-nies. Il-gvern li qed jgħidilna li jażel mudell ekonomiku barranin għall-bolla. Għalhekk iridhom il-gvern il-barranin. Tajjeb illi l-industriji tagħna naħsbulhom għal dawk illi għandhom bżonn biex jaħdmu, tajjeb illi min irfittex in-nies biex jaħdmu iridu jaħdmu ġo pajjiżna, imma jrid ikun ippjanat. Aħna maħniex kontra illi jiġu barranin f'pajjiżna. Aħna favur pjan serju fit-tul. Ħanqiegħed fuq il-mejda tal-Kamra il-ġurnal In-Nazzjon tal-lum u l-ġurnal The Times of Malta tal-lum fejn qed juri ċertifikat tal-mod kif dal-gvern mhux preparat, qiegħed f'paniku ma jippjanax u minflok jirriċikla qed iħammeġ it-toroq tagħna iktar minn qatt qabel. Aħna nemmnu f'pajjiżna, nemmnu li għandna jkollna viżjoni fit-tul f'dak kollu li jixraq lil Maltin u l-Awċin, għax nemmnu li Malta u Għawdex nistgħu nagħmluha aħjar flimkien għall-poplu kollu.